Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' CMYK Advertising, Silvio's Wedding and Events, 1118 Wines u Francesca Tart Portelli. Int Min Int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Baċelerat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fi dan l-MCAST. Nilqawkom għall-aħħar programm ta' Int Min Int, illum bħallum niċċelebraw il-ġurnata dinija tal-mużika fejn kulħadd ikun qed jistennija u kulħadd jaf biha. Barra jien, din mhux qed nivvintaħħa jien tafu kif min ix-xi bravu tal-MCAST, imma ħareġ biha Joel Cohen. Joel kellu żewġ affarijiet tal-qalbu ħafna, li huma s-sajf u l-mużika. Kien imur jgħid li sħabu ejja guys, beda s-sajf taf kif, u sħabu ta' ħbieb tal-qalb li huma jgħidu lemen ħallina taf kif aħna għandna x'nagħmlu ta' aħna m'aħniex mużiċisti bħalek. Sfortunatament bħalma jagħmlu ħafna ġuventur Joel mar jibki għand ommu u bejn ruħu qal din trid tinbidel. U minn hemm mar jifitta il-pajjiżi kollha bi pjan f'moħħu u qatt idur il-pajjiżi imma kollha kellhom x'jagħmlu minn jiġġieled minn broke u minn xeba ħesel tafu kif. Wara 5 snin ifittex iħeselja fl-1981 sab Ministru Franċiż Jack Long. U minn hemm bdew il-preparazzjonijiet sabiex iħejju festival fi Franza il-Fête de la Musique. Spiretta tajjeb. U minn dak iżmillaw kull sena għajna ċċelebraw il-World Music Day. Issa magħna fl-istudju aħna wkoll biex niċċelebraw dan il-jum tant mistenni għandna lil Oliver De Gabriele, mużiċist Malti bbażat fi Franza u l-Derange, insomma, band prominenti fix-xena lokali li ma nafx bihom. Issa minn hawn ħammur għall-feature narawkom dalwaqt. Il-mużika qed tinbidel u qed tagħmelek brata li sa issa qatt ma rajna bħala. L-internet u l-medja soċjali qegħdin jassistu f'din il-bidla qawwija li qed isseħħ. Fejn qabel kellek mużiċisti li kienu jiffukaw l-aktar fuq il-mużika tagħhom, illum l-artisti jridu jirriklamaw lilhom infushom. Għandhom responsabilità li jżommu l-hekk imsejħa image mhux biss kull fejn imorru, iżda kull fejn jidhru fuq il-medja soċjali. Il-ħajja ta' artist inbidlet drastikament. Kull min huwa famuż jinsab taħt il-lenti tal-medja il-ħin kollu. Mhux biss meta jkun fil-pubbliku jew waqt xi kunċert, iżda anke fil-ħin liberu tiegħu. L-artisti tal-lum irridu jżommu lilhom infushom rilevanti li toħroġ album jew diska darba kull ftit snin m'għadux biżżejjed. Il-mużiċisti irridu jkomplu jibnu il-personalità tagħhom u jibqgħu jinfurmaw lis-segwaċi x'qed jiġri minn ħajjithom. L-artisti ta' qabel ma kellhomx l-għajnuna tal-internet biex ixerdu x-xogħol tagħhom. Dak iż-żmien ma kienx hemm labs u s-siti li għandna llum biex l-artisti ikabru il-fanbase tagħhom. Dan ix-xogħol kollu kien isir mir-record label tagħhom għal ammont redikolu ta' flus. Minn barra hekk, ir-record labels kienu japprofittaw irwieħhom minn fuq ix-xogħol ibes li kienu jagħmlu l-mużiċisti. Għaldaqstant, eżempju ċar ta' kif l-artist m'għadux li kien huwa Chance the Rapper. Yup. If one more label try to stop me, it's gonna be some dreadhead niggas in your lobby. You don't want no problem with me. You don't want no problem. Chance the Rapper huwa rapper Amerikan li għandu biss 23 sena.
ħareġ żewġ albums tul il-karriera tiegħu u tnejn li huma għamlu suċċess kbir madwar id-dinja kollha. It-tieni album bl-isem ta' Coloring Book rebaħ Best Rap Album fil-Grammy Awards tal-2017. Dan l-album huwa l-ewwel wieħed li qatt rebaħ Grammy mingħajr qatt ma saret kopja fiżika tiegħu. Fil-fatt, dan ma jistax jinxtara mill-ħwienet iżda jinstab biss online b'xejn. Min barra dan, qegħdin ngħixu fi żmien li fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa kulħadd irid jaqsam il-ħsibijiet tiegħu. Kważi hija mistennija li inti għandek taqsam il-memorji tiegħek ma' sħabek fuq il-medja soċjali. Nilqawkom lura għal-programm Int Min Int, sawana għandna l-Oliver De Gabriele, li huwa mużiċist fix-xena lokali u anke internazzjonali. Kollha sew, Oliver? All right, kollha sew. Kontentieta. Vera? Jiena insomma, ma tafx kif. Mela, għal min ma jaf sewwa, inti x'issa tgħidilna dwarek u dwar il-mużika tiegħek? Mela, jiena indoq il-bass, kontrabass, double bass u electric bass. Il-indoq more or less ħajti kollha, studjajt meta kont żgħir, studjajt il-pjanu, mbagħad ta' 24 sena xtaqt inkompli nistudja barra, bdejt ndoq il-mużika jazz u mort Pariġi. Mort nistudja Pariġi u l-idea kienet li mur nistudja sena sentejn, imma kif jiġru l-affarijiet bdejt indoq hemmhekk, bdejt naqgħad proġetti u bqajt hemmhekk sa għadni hemmhekk issa ili 13-il sena hemmhekk. U bizmin li għamdi proġetti hemmhekk, għandi wkoll proġetti Malta, jiġifieri dik hija ħajti, more or less. Di interessanti, għax tħalt li f'nofs il-mistoqsijiet kollha. Issa li qed li fuq Pariġi, inti ilek tgħix ġewwa Pariġi, fatt li issa. U għalfejn Pariġi, tipo x'tista' tgħidilna dwar il-mużika hemmhekk? Mela, għażilt Pariġi fi żmien kienet l-għażla kienet jew Pariġi jew New York. U r-raġuni kienet għaliex huma żewġ bliet fejn hemm komunità kbira ta' mużiċisti, ħafna studenti, konservatorji tajbin u post tajjeb biex tikber mużikalment. Ovvjament New York, il-kapitali tad-dinja, kienet ħafna iktar diffiċli biex tmur tgħix hemm, biex iġib il-viża, eċetera, eċetera. U Pariġi kienet għażla awtomatika għaliex fil-2004 meta mort kienet il-sena fejn Malta daħlet fil-Unjoni Ewropea. Allora literalment xtrajt biljett, one-way ticket, mort għamilt l-audition, ġejt aċċettat u bdejt ngħix hemmhekk. It was as easy as that. Tajjeb, so easy. Relativament easy, għaliex qabli naf li qabel l-2004 kelli ħafna ħbieb li kienu jistudjaw barra. U ovvjament trid l-iskuża, trid il-visas, trid tipprova tagħmel xi forma ta' master xi ħaġa skuża biex tibqa' fil-pajjiż. Fil-każ tiegħi llum il-ġurnata. Il-każ ġitek easy għax hija kieku hija ħaġa irdu jaċċettaw kall-audition. Ekku, eżatt. Imma la darba kont hemm fis-sens biex ngħid li ma kelli bżonn l-ebda karti, l-ebda forma ta' dokumenti, just mort hemm u bdejt ngħix hemmhekk. Inti tifforma parti mill-grupp Malti Etnika u tikkollaboraw ukoll ma' bosta artisti Maltin. Kif eżatt jirnexxielek, imma naf li qed li issa li ġiet ħafna ħesil, kif issib il-ħin eżatt? Tipo jgħidulek minn qabel jew. Iva. Sfortunatament minix meta kont iżgħar kelli ħafna proġetti fejn nirħarsjaw kuljum, jew kull ġimgħa, nkunu fl-istess post. Issa sfortunatament irrid nippjanhom minn qabel dal-affarijiet, jiġifieri meta pereżempju jekk inkun ħandoq mal-Etnika jew mal-Brikkuni li huma ż-żewġ proġetti ewlenin li għandi Malta. Irrid nippjana l-affarijiet, jiġifieri naf li hemm il-kunċert, irrid inżomm ftit jiem qabel għal rehearsals tal-aħħar, irrid inkun naf li ħajkun hawn dak iż-żmien biex inkun nista' nipprepara l-affarijiet. U l-istess Pariġi. Jiġifieri l-istess Malta Pariġi l-istess, irrid nara fejn ħankun. Jiġifieri tirrikjedi ċertu planning minn qabel. Imma, more or less dejjem nexxilna nsibu t-tarf, ġieli nkun nista' nirrehearsja inqas milli nixtieq, imma b'xi mod ieħor jirnexxi. Interessanti. Inti torqod bil-lejlu. Ġieli lejn. Għax biex pesta mdaw l-affarijiet kollha. Issa għandi l-aħħar mistoqsija li jiena. Jiena l-lejla ħanoħroġ daqsxejn ma' tfajla tiegħi. Issa inti bħala mużiċist taf xi post hekk kif taqbad tgħid iddoqqu daqsxejn diski relaxek, il-bażja. Malta bħalissa li nista' nissuġġerilek u tfajl tiegħek għatu jpjaċir żgur. Hija ħafna postijiet, vera postijiet bih il-belt qed jiftwa minn il-belt qed tiffjorixxi f'ħafna aspetti u hemm
fl-aħħar, Malta għandi ngħid fl-aħħar li xina ċaġa li ħaġa ġdida qed jinfetħu postijiet li il-fokus tagħhom hija l-mużika. Fis-sens ta' hemm ħafna postijiet wine bars u cafes fej il-mużika jkun hemm gruppi doq fil-ġo kantuniera u nies jiklu. Imissa jkun hemm jiftu postijiet fej tista' tmur tisma' l-mużika u waqt li jkun id-doq il-band ibaxxu d-dawl u l-fokus hija l-mużika. Ġifieri iktar isu klabb mill-iktar wine. Sa fl-aħħar Sa fl-aħħar hija. Jiena, Oliver, nixtieq ringrazzjak. Grazzi lilek. Ħadd pjaċir sent nafek, nispera li wara l-lejla jiena nibqa' ma' tfajla tiegħi. Issa minn hawn aħna ħammorru għal feature ieħor u sewwa. Okay. Thank you ħafna Oliver u good luck għall pjanijiet tiegħek. Thank you. Thank you. Ta' 12 sena, oħti deċidiet li toħodni festival Ingilterra, kien rock, u ħadim nisa bħala surprise. U tlajna insomma u għadna f'hostel, u mbagħad il-lejl ta' wara kien il-ħamis morna biex nikkampjaw fil-campsite. Imma t-ticket ma qrajniex sew u t-ticket kien jgħid li suppost inkunu għedin hemmhekk il-ġimgħa. So kellna nsibu mod fejn ħanordu u l-unika post li kien hemm available kien it-train station. Għamilna lejl sħiħ fit-train station, nħossu l-bar, nibżgħu li ħajjisirquna l-affarijiet. Laqda morna l-campsite u l-unika post li kien fadal kien taħt is-siġar viċin il-passaġġi. Bħala 30 vera kienu 30 sbieħ għax ħadna pjaċir, kien hemm ħafna nies, biżna flimkien, kantajna, iltqajt ma' nies ġodda li jħobbu mużika u iltqajt ma' bands ġodda għax kien hemm ħafna bands differenti, kien hemm ħafna stages. Fl-aħħar imbagħad ħanċ għalaq sew il-festival, beda ħażin u spiċċa ħażin. Peress li kienet l-aħħar lejl in-nies xorbu ħafna u kien hemm ħafna fis-sakra, dew qabdu n-nirien qalb it-tinet fejn mhux suppost, kienu qegħdin jaqbdu l-arbli u jreduhom u bdew jaqgħu l-bozzot, il-pulizija ġew. Oħti kienet fit-tinda bejn ngħidilha li irdu niċċaqlu għax għandna problema qegħdin fil-post fejn kien hemm ħafna ġlied. U ma kienet wisqajjinhom diġà tikasi ħasbet li qed nasaġġerhom u fl-aħħar indenjat ruħha toħroġ barra mit-tinda u rat li kont qed ngħid kienet vera li rridu noħorġu minn hemmhekk għax konna qegħdin fil-periklu. U f'tim ta' sekonda żarmajna t-tinda, ressaqnija l-barra, għalaqna kollox ta' malajr u tlaqna niġru biex nevitaw il-pulizija, x'kienu anke il-pulizija bit-tarki u n-nies jiġġieldu kontra l-pulizija. Imma esperjenza kienet tal-ġen, imma u ma waqfitniex nerġa' boħra nerġa' mmur nisma' l-mużika ma' ġo barra Malta. Saturday qomt smajt Red Hot Chili Peppers u jogħġbuni ħafna. U kon ġust laqt niġri kemm folla kbira ġifieri għalihom. Mbagħad tasal hemmhekk kont naqbża point għal skoperti kienet tribute band tagħhom, ma kienx actually Red Hot Chili Peppers. Mbagħad insomma Saturday flaxija naħseb kien hemm Kasabian, rqadna insomma frodu qomna u aħna ħerġin biex imorru lejn is-center smajna l-Green Day u trixxi tribute band oħra. Mbagħad waqt li nduru flaxija ġewwa ġenera mis-center skoprejna li actually kienu Green Day u tlift Green Day ġifieri. Dak il-feeling fuq ġewwa meta kulħadd ikanta f'daqqa qisu tħoss roda ġewwa. Ma qas nista' niddeskrivija. Anke hekk ngħidha issa wkoll jaqbad nil-bart. Kien nofs il-lejl, diġà kont hekk lesta s-sodda, deċidew li ħajmorru klabb naqa hekk heavy miġbuta techno u għad forsi nqum naqa ma spiċċajt qatt mal-speaker, imbagħad qajjimni l-cleaner, spiċċajt hekk mort id-dar xi sta filgħodu niltaqa' mommi biex nara tagħmel il-breakfast. Kont edha party vera heavy hekk kien ilu għaddej għal xi ftit sigħat u baqa' għaddej sat-tard u xejn bdiet tira x-xemx hekk inqata' d-dawl, inqata' kollox, mużika dawl kollox, dlam ċappa, ħlief ovvjament id-dawl tax-xemx. U insomma dak il-ħin ovvjament in-nies nħażdu kulħadd jiequ ġara ma mbagħad xi ngħadda ftit sekondi u ma ġewx lura xejn. Minflok qabdu jirrabjaw jew taf kif jelletikaw ma l-organizzaturi. Qabdu jkantaw dik id-diska xemx. Kulħadd ikanta fejn ovvjament kulħadd diska li kulħadd jaf u insomma kulħadd beda jkanta, everyone joined in. Avolja ġara li ġara xorta il-party spiċċa fuq nota tajba.
U l-mistednin li għannessa huma band lokali bl-isem Direnċ. ġat kellna fuq għadijek ux Direnċ u Direnċ. Insomma, isem mux tas-soltu ma taf kif daw il-bands dejjem joħorġu b'xi isem stramp. M'għandix idea. Issa mela, nistaqsija l-ewwel waħda. Minu l-papa hawnhekk? Tipo, lil min ħan indirizza, eżatt, lil min ħan ngħidu l-mistoqsijiet jiena. Minu l-papa? Għaw xi ħadd il-papa? We're quite progressive. So let's say that, you know? Mux ħadd li forsi u jieħu l-lid ta' kollox? Qed naraħda jħares lejn. Nassumi li daj. Mela mistoqsijiet lilek ħajdhom jien ara. Qed nara hekk polit, okej. Mela, ara, x'tistgħu tgħidulna issa fuq Direnċ, tipo, kif bdejtu x'għamiltu? Minn għandek Bdejna, all right. Mela, bdejna 3 snin ilu. Ħadd minnhom daw kienhom fil-band. Għarajt. Da nafu b'xi ma nafx. Decades. You know, nistgħu ngħidu decades. 15 years. Għarajt. Daqajna fl-imkien, ħafna bands u hekk. Fimni, the main part of the band is that we're writing music that is not your typical. We're very much trying to stretch the boundaries and really be what we believe, what we want to show. T-prova tkun oltre u tagħmlu iktar affarijiet li tħobbu intom. Eżatt. Ma tagħtux każ fis-sens il-popolarità u hekk. Intom, f'liema direzzjoni tixtiequ tieħdu l-album li jmiss. Nispera li mhux għal ġol ħajt. Le, world, around the world, do. Tixtiequ tmorru. For sure. Għarajt, okej, tajjeb, fis-sens jiena nemmen li għandek tara kbir biex inti timxi l-qoddim, jinek nemmen ukoll. Ma mhux tara ħafna ma tkun iktar down to earth. Issa, jiena bejnietna smajt li tħares li għandkom wieħed ginger hawn ma' jiena assumejt li dak. Ma nafx għala ma ħsibt li inti għal. Naħseb iktar beyond ma to be honest. Biex xemx forsi? Chair tricky. Ija, ta' daħħaltuħ ġifiri ġast ma għax tħassartuħ jew biex okej. Iġiblek il-good luck, kont smajt. In fact, Smajt. if you rub his head, you know it. Okej, interessanti. Mela fil-każ mbagħad nitkellmu naqajna u inti forsi nibda nikrik miegħi. Qed tifhem? Mela, dak kien kollox illum għal ħadd gost nintaqa' magħkom, x'tagħti għal iktar ħin. Issa minn hawn ħammorru għal pawża qasira. Narawkom dalwaqt. Kif kellinkom? Eżaqqa. Għax kulħadd itina messaġġ. Wind instrument. Ħsibx nista' ngħid daqshekk għaliex. Inkun cello, għax iċ-cello jindaq bej il-koxox. Naħseb taqblu, l-violin kellim kuk. Synthesizer, b'xeba knobs. Jekk naqa' komplikati, u jdawru l-knobs u nbidel skont il-bżonn. Guilty pleasure song. Guilty pleasure. Ta' Katy Perry. Yo, Prince. Girls just want to have fun, man. Ma tantx guilty dik. Hemm ħafna. Kollha ta' Miley Cyrus. That's fire, all right? Coldplay, fix it. Fix you, fix me. L-ikbar żball li għamilt jien, tfejt id-diski. Kell ħafna stress u qabel ma tlajna ndoqqu taj daqqa ta' pon mejda u fracture jgħid subajja. F'nofs tieġ fil-first dance kellna nifqu nerġgħu nibdew l-ara ħaġa li tlar tiblana li ħin imma ma rġgħux nibda. Kont Christmas concert tal-iskola sekondarja u kien hemm sala kbira, ħafna isu sort of 13-year-olds to 15-year-olds u jien tista' timmaġina tipo l-ewwel darba li ħandoq kont waħdi acoustic, vera tnibża qalbi tħabbat u hekk. Insomma, u l-gitarra qatt ma kienet inqata' l-string qabel. U dikinhar iddeċidiet tinqata' string. U quddiem ma nafx kemm il-tfajla tipo
ta' dik l-età qed nqatat lil G-string. Iskrivi l-mużika tiegħek f'kemm waħda. Differenti. Espressiva. Zvok. Buzz. Storbju? Fuzz. Ħesil. Nixtieq niddeskrivi għalija sexy music. Esperimentali forsi. Groovy. Truthful, man. Vera bipolar. Energetika, għalli I sum it all up into one word. Wasanna għall-aħħar tal-programm, kif jgħidu kull bidu għandu tmiem, jiena ħanot fuq suġġeriment li għalli Oliver de Gabriele u nħod fajla f'post relax, infatti għan parparlem, maċ għandix namel. Ixtieq ningrazzja lilkom tal-li segwejtu dawn il-5 programmi tagħna, tal-MCAST tal-li għafdaw fija u infatti issa se nagħlqu b'live performance minant The Range. Grazzi ħafna u nispera nġarakom. Up in the sky.
Grazzi lil CMYK Advertising, Silvio's Wedding and Events, 1118 Wines u Francesca Tart Portelli.